Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma kontinwament għaddejja b'testijiet fil-laboratorji tagħha biex tiżgura li l-kwalità tal-ilma illi jasal fid-djarna hija tal-ogħla livell. F'laboratorju ewlieni tal-Korporazzjoni stess, iltqajna ma' numru ta' xjentisti li dak il-ħin kienu impenjati b'test partikolari li jsir ta' sikwit biex jiżgura fost l-oħrajn is-sigurtà tal-ilma li jasal fid-djar. Hawnhekk, brabta ma' studju li fl-aħħar sigħat rabat kimika fl-ilma ma' tip partikolari ta' kanċer, il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni Richard Bilocca qal illi l-livell ta' din il-kimika fl-ilma hija dik permessa mill-liġi. Il-limitu ta' din il-kimika huwa madwar 100 u il-riżultati li għandna l-average tagħhom huwa viċin il-50. U qatt kemm ilhom isiru daw it-testijiet ma kellna exceedances, jiġifieri hemm pajjiżi oħra Ewropej fejn kien hemm eżempju exceedances tal-livell ta' 100, imma aħna qegħdin dejjem nevriġjaw viċin il-50. Il-Korporazzjoni għaddejja bi proġett estensiv biex kemm it-toma u kemm il-kwalità tal-ilma li jasal fid-djar jitjieb. U bekk ser inkunu qegħdin nittestjaw l-effiċenza ta' diversi teknoloġiji, inkluż UV filtration, inkluż carbon filtration, illi dawn meta ħankunu qegħdin naqbdu l-ilma tal-pjan u ngħadduh minnhom, ħajjejnuna innaqsu l-użu tal-klorin. Jiġifieri dan ħajtejjeb kemm it-toma tal-ilma u anke inaqqas l-inċidenza ta' dil-kimika u anke kimiċi oħra. Il-Korporazzjoni għaddejja bi proġett estensiv biex kemm it-toma u kemm il-kwalità tal-ilma illi jasal fid-djar jittejbu. Dan billi fost l-oħrajn jitnaqsu l-kimiċi fl-ilma stess, inkluż dik li fuqha saru dawn l-assunzjonijiet li hija kimika essenzjali ġejja mill-klorin. Għal dan lan il-Korporazzjoni u l-impjegati tagħha ilhom madwar sena u nofs jistudjaw teknoloġiji ġodda li jistgħu jintużaw għas-salvagwardja tal-ilma li jasal fid-djarna. Dan apparti proġett ieħor ta' mina bejn Pembroke u Taqali fejn il-Korporazzjoni se tkun tista' żżid l-ammont ta' ilma ta' reverse osmosis fit-taħlita tal-ilma illi jasal fid-djar li wkoll se jnaqqas il-kimiċi fl-ilma. Il-klorin ma nistgħux nevitaw għax huwa essenzjali biex niżguraw li l-prodott li jasal għand in-nies huwa safe, għax dan ineħħi ħafna affarijiet li jistgħu jkunu ħżiena fl-ilma. Imma qegħdin innaqsu, qegħdin nippjanaw kif ħannaqsu l-użu tiegħu biex il-prodott li jasal għand in-nies ikun aħjar kemm it-toma, kemm ir-rieħa tiegħu biex in-nies ikunu jistgħu jistrieħu ħafna iktar fuq l-ilma, jużaw l-ilma kumparat ma' alternattivi oħra bħal eżempju l-ilma bottiljat fil-plastik. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.